Il-Fondazzjoni Hela Hub for Excellence in the Literary Arts resqet 5 proposti għal budget tas-sena 2020 bil-għan li l-Gvern jirrikonoxxi l-professjoni tal-kittieba u l-valur tas-settur letterarju u għat-tisħiħ tal-kultura lokali. Fil-qafas tal-konsultazzjoni pubblika dwar id-dokument tal-Pre-Budget 2020 Hela qed tipproponi li jinħarġu inċentivi biex jinfetħu ħwienet tal-kotba, jingħata stipendju lil kittieba, jitlu fis-seħħ inċentivi fiskali fuq il-produzzjoni tal-kotba letterarja, jiżdiedu l-inċentivi marbuta ma' ġurnaliżmu kulturali u jkun hemm it-tisħiħ tal-apprezzament tal-ktieb u l-libreriji bħala prodott kulturali. Dwar dawn il-proposti kien hemm numru ta' kummenti pożittivi fuq il-mezzi soċjali fost l-oħrajn mill-Għaqda tal-Malti fejn qalet li tappoġġja dawn il-proposti bisħieħ u temmen li hawn il-ħtieġa li dawn ikunu imwettqa. Permezz tal-istess tqarrija Hela komplet li matul dawn l-aħħar ftit snin diġà kien hemm żviluppi biex il-professjonijiet li jikkontribwixxu l dan is-settur, il-letteratura u l-qasam tal-pubblikazzjoni lokali ikomplu itejbu l-ħiliet u l-qagħda tagħhom. Madankollu għad hemm nuqqasijiet serji fis-settur u l-infrastruttura li jiddependi minnha. Komplew billi qalu li l-proposti jirriflettu l-ħsibijiet kemm tal-Fondazzjoni kif ukoll tal-għaqdiet l-oħra li tirrappreżenta l-Fondazzjoni u jew li konsultat magħhom tul it-tfassil tal-proposti. Intant l-istqarrija għalqet billi qalet li Hela se tibqa' tistinka sabiex isservi ta' punt ta' riferiment li joffri informazzjoni, taħriġ kontinu u attivitajiet fosthom residenzi li jindirizzaw il-ħtiġijiet tal-kittieba u tal-qarrejja lokali. Barra minn hekk se tibqa' minn ta' quddiem sabiex issemma leħena fi kwistjonijiet li jolqtu l-awturi u l-kotba lokali.